Is-sena li għaddiet l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA għamlet kważi 4,400 żjara f'postijiet tax-xogħol li 76% minnhom huma postijiet ta' kostruzzjoni. Fl-2022 l-OHSA ħarġet kważi 580 avviż biex isir titjib meħtieġ f'postijiet tax-xogħol. Fl-istess waqt inħarġu aktar minn 660 avviż biex jieqaf ix-xogħol f'postijiet tax-xogħol fejn kien hemm periklu jew f'każ ta' xogħol li ma kienx qed isir skont il-liġi. Barra minn dan inbdew 218 il-proċedura legali f'każijiet fejn kien hemm ksur ta' liġi. Dawn il-figuri ħabbarhom il-Ministru responsabbli mill-ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi waqt li l-Parlament kien qiegħed jiddiskuti it-tieni qari tal-emenda għall-abbozz ta' liġi li permezz tagħha uffiċjali tal-OHSA se jibdew ikunu parti minn inkjesti maġisterjali dwar inċidenti fuq il-postijiet tax-xogħol. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi spjega li l-għan ta' din l-emenda huwa li l-awtorità tkun preżenti waqt is-smigħ tax-xhieda u li permezz ta' uffiċjali tagħha tkun tista' tagħmel id-domandi lix-xhieda biex tkun ta' għajnuna waqt il-proċedura tal-inkjesta. Huwa sostna li l-emenda mhux se tbiddel il-mod kif jinħattru u jitmexxew l-inkjesti maġisterjali, iżda se jkun garantit li l-inkjesta ikollha għajnuna ta' natura teknika permezz ta' uffiċjali li jkunu preżenti fis-smigħ tax-xhieda. Bħalissa is-sitwazzjoni hija li l-inkjesta maġisterjali u l-investigazzjonijiet tal-OHSA isiru indipendentament minn xulxin, xi ħaġa li tista' twassal biex ikun hemm konklużjonijiet differenti. Din l-emenda li qed jipproponi il-Gvern se tara wkoll li l-OHSA xorta tagħmel l-investigazzjonijiet tagħha u r-rapporti ta' dawn l-investigazzjonijiet iridu jiffurmaw parti mill-proċess verbali. Dan se jwassal għal sinerġija aktar b'saħħitha bejn l-inkjesta u l-indaġni tal-awtorità. Din l-emenda se tejjeb is-sitwazzjoni ta' bħalissa fejn jekk ikun hemm lok li jinħarġu akkużi kriminali, dawn iridu jinħarġu mill-Pulizija u mhux mill-OHSA. L-akkużi jibqgħu jinħarġu mill-Pulizija imma din l-emenda se tagħti rwol aktar ċar lill-OHSA fl-inkjesta.